Il-lumni dejna sejħa għal-applikazzjonijiet għal-fondi tal-Unjoni Ewropea fit-total ta' 2 miljon euro li għalihom jistgħu japplikaw dawk l-imsieħba soċjali li huma membri fl-MCESD kif ukoll organizzazzjonijiet oħrajn u dawn huma maħsuba biex inkomplu nsaħħu l-parteċipazzjoni fis-soċjetà. Kellna l-opportunità li nirringrazzjaw lil dawn l-organizzazzjonijiet kollha li fil-momenti diffiċli kienu ta' għajnuna kbira u resqu l-idea tagħhom imma aħna nħarsu li jkollna soċjetà aktar parteċipattiva, diskussjoni aktar wiesa biex mhux biss nifhmu aktar lis-soċjetà tagħna u nsaħħu s-soċjetà tagħna iżda flimkien infasslu il-futur ta' pajjiżna.